Waħda mill-prijoritajiet tiegħi bħala kap tal-partit l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja, mhux biss biex jgħid rebaħa, imma billi jkun gvern alternattiv b'viżjoni. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien intervistat fil-programm Disset fuq l-istazzjon tal-Istat TVM ippreżentat minn Reno Buġejja. Meta inti titkellem pajjiż titkellem fuq 20 sena, fuq 30 sena. Meta titkellem fuq partit bl-istess mod mhux dak id-duratura ta' żmien, però tittaħseb u tagħmel it-targets tiegħek. U t-target tiegħi hu l-elezzjoni ġenerali li jmiss 4 snin u nofs minnu. Mistoqsi dwar se jagħmel fl-ewwel mitjum tiegħu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mingħajr dubju ta' xejn hemm l-impenn tal-Oppożizzjoni li tara li fil-budget tas-sena d-dieħla ikun hemm oqsma ġodda l-ekonomija u fuq kollox tassigura li s-surplus li l-Gvern qed jgħid li l-ekonomija qed tagħmel ikun imqassam għand kulħadd mhux fil-but ta' wħud biss. Irridu naraw jekk fil-budget li ġej u issa jkollna ċara ħalli l-poplu jiddeċiedi fejn sejrin f'pajjiżna li huma s-setturi li ħaninvestu. Dan is-surplus illi suppost jirriżulta għall-inqas statistikament li qiegħed hemm fejn qiegħed. Min qed igawdih. Fid-diskors. Fil-bwitta minn qiegħed. Fid-diskors. In-nies fit-toroq qed jarawh u jħossuh is-surplus dawk li ma jistgħux jikru għax għolit wisq il-kera. Qed iħossuh is-surplus l-anzjani li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Is-surplus qed iħossuh allura dan is-surplus jekk mhux qed iħossuh in-nies fil-butta minn qiegħed. Adrian Delija spjega kif bla dubju ta' xejn l-oppożizzjoni se tibqa' kostruttiva bil-proposti tagħha se tibqa' tiġġieled għal governanza tajba fil-pajjiż. Il-governanza. Bir-rispett kollu. Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni mhux se jkun il-partit illi jiġġieled għal governanza tajba. Issa naraw, il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni mhux se jkun qed qiegħed hemm wara l-Gvern ħalli fejn jiżbalja l-Gvern jgħidlu, jiġbed l-intenzjoni, iġibu fid-dawl. Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni mhux se jkun qiegħed hemm biex ikun oppożizzjoni mhux biss kritika imma kostruttiva. Issa naraw. Iż-żmien itina parir u n-nies jiġġudikaw. Kien hawn fejn għamel referenza l-Kummissarju tal-Pulizija u qal li l-pożizzjoni tiegħu m'għadix aktar tenibbli. Il-Kummissarju tal-Pulizija ipoġġi wieħed ma jogħġbux, ipoġġi ieħor jirriżenjalu, wieħed ngħid li dik serjetà, dak pajjiż normali fejn il-Gvern f'4 snin ikollu 5 kummissarji tal-Pulizija fuq tal-lum, il-Kummissarju tal-Pulizija naħseb wara biċ-ċar illi l-obbligi li kellu bil-liġi li jinvestiga naqas milli jagħmlu. Allura il-pożizzjoni tiegħu mhijiex tenibbli. Meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien mistoqsi dwar il-persuni li qed jikkritikawh u dawk li diġà ġġudikawh u wieġeb li persuna ma tistax tiġġudikah jekk qatt ma tkun tkellimt miegħu filwaqt li tenna li diġà qed jaħdem biex bid-dialogu magħhom iressaqhom dejjem aktar lejn il-Partit Nazzjonalista. Kapaċi dawk kollha li għandhom xi dubju jew xi concerns narawhom flimkien u nipprova nikkonvinċi. Però bħala stat ta' fatti l-ġudizzji fuq xi ħadd meta dak ix-xaħat qasbiss ikun tkellem mal-persuna jista' jkunu naħseb naqra maġlin. Spjega anke kif in-negattività li wħud qed jippruvaw jagħtu l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista għaddej minnha mhu veru xejn. Żgur illi n-negattività li qed tipprova tinxteħed mhijiex ir-riflessjoni ta' dik li hija r-realtà fil-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm u ringrazzja anke lill-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre De Bono li ċeda s-siġġu tiegħu biex hu jkun jista' jkun co-opted bħala kap tal-Oppożizzjoni u ddeskriva l-ġest ta' De Bono bħala ġest nobbli politiku. Kienx Jean-Pierre De Bono li minn hawn nirringrazzjah minn qalbi tal-ġest li għamel u kien ġest politiku ta' nobbiltà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem anke dwar l-ewwel laqgħa li kellu l-ġimgħa li għaddiet mal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Il-lealtà nippretendi li jrid ikun hemm l-ewwel qabel kollox lejn il-partit, u mbagħad ovvjament lejn il-kap tal-partit, li nista' ngħidu illi l-ewwel grupp parlamentari li laqgħajt ftit ġranet ilu kien grupp parlamentari minn dak li qaluli għax ovvjament ta' qabel ma kontx nattendi tajjeb ħafna.